Telespettaturi ta' wanni l-awkom għal program News.mt. Il-lum huwa program li qatt ma xtaqna nagħmlu. Huwa program li fih se nittrattaw l-imġiba aggressiva fil-konfront tagħna ġurnalisti ta' One News li rajna din il-ġimgħa. Sfortunatament din mhix l-unika imġiba ta' tip tagħha illi qegħdin nesperjenzaw kif se naraw f'dawn il-filmati. Se jifta xart il-lef euro kax għad kunet taċċettaw. Dok tifuż it jirax ma rispondi. U ġibtek diġa. Ma rispondi. Signorina, għamil kamra. Is-sinjora qiegħda tsaqsini fuq kif għandu jiġi finanzjat partit politiku. Ma kull jum li għaddi qed joħroġ iktar biċċar kemm il-kap tal-Oppożizzjoni huwa mexxej tad-double standards. Għandu kejl differenti għal dak li jagħmel hu u dak li jagħmel il-Gvern jew saħansi tratt ċittadini privati. Fl-aħħar ġimgħat fid-dar ċentrali ftiem strateġija aggressiva u l-għanewlini huwa li din l-istrateġija tkun implementata. Il-konsistenza politika u l-onesta mhumiex importanti sakemm lan jintlaħaq. Quddiem il-kilba għall-poter fid-29 ta' frar kien miftiem li l-Oppożizzjoni għandha tkun iktar aggressiva. Fil-qalja li kien hemm Simon Busuttil, Beppe Fenek Adami, Tonio Fenek u bost oħrajn kienu miftema 10 punti. Fosthom li n-nies għandhom jinżlu fit-toroq ta' sikwiet u għandha ssir pressjoni biex ikun hemm dikjarazzjonijiet kontra pajjiżna minn istituzzjonijiet Ewropej. L-importanti hu li b'xi mod jew ieħor isir sforz biex ikun ikkontrollat it-kbir ekonomiku rekord li qiegħed jesperjenza pajjiżna. Bin-nies iħossuhom tajjeb għaliex hawn ix-xogħol u żdiedu l-flus fil-but, Busuttil għażel l-uniku triq li kien baqalu, dik li jipprova jistaġna lill-pajjiż. U bħala parti minn din il-kampanja uża każ ta' ċittadin privat kontra Shadow Minister tal-Ġustizzja Jason Azzopardi. Każ li jdur ma' konferenza tal-aħbarijiet li kien għamel Jason Azzopardi fejn implika li l-eks kummissarju Peter Paul Zammit illi kja fajl dwar spettur. Fil-qorti Azzopardi ikkonferma l-konferenza baza fuq rapport fit-Times of Malta ta' Ivan Camilleri u qatt ma qara r-rapport oriġinali tal-Kummissarju tad-Data. L-istess Kummissarju tad-Data li xed fil-qorti li ma kien hemm ebda prova li Zammit illi kell informazzjoni. Xi ħaġa li konferma wkoll editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan. Issa jiena hawnhekk ġejt hawnhekk għax Peter Paul Zammit li ma kontx naf li kien ġie allegat li tani l-dokumenti, li ma tanix il-dokumenti, laqqas kelli kuntat miegħu fuq dal-situazzjoni, dal-sujġett, da, iddeċida biex jagħmel libel. Jumux libel, inġurja insomma l-kelma, inġurja bħal meta bniedem jgħidel xi ħadd fit-Triq Repubblika hawnhekk u ssir naħseb ikun hawn xi 10 20 kuljum hawnhekk. U jiena hawnhekk qed niżeffen fin-nofs biex nagħti x-xita tiegħi. U l-vera storja hija dwar persuna oħra fil-korp tal-Pulizija. Not fit for purpose. Iżda dak hu biss parti żgħira mill-istrateġija ta' double standards li kixfet lil Simon Busuttil. Busuttil qed jipprova jagħmel kapital politiku minn dan il-każ ta' ċittadin privat u saħansitra prova jitfgħu fuq il-Gvern u jużah biex iħaddar lin-nies li appoġġjaw. Qal li dan hu theddida għad-demokrazija u saħansitra talab li l-Partit Popolari Ewropew joħroġ stqarrija. Stqarrija li malajr ġabuha fix-xejn il-grupp u l-Partit tas-Soċjalisti Ewropej. Bħalma ġabuha fix-xejn bosta opinjonisti u edituri ewlenin li jafu li kawżi bħal dawn isiru bil-gżuz bħalma jsiru ħafna wkoll libelli kriminali li wkoll iġorru magħhom piena ta' priġunerija. Li dam moqa xejn mis-sema u sibni f'ħoġorna llum il-ġurnata li huwa xi ħaġa totalment differenti. Jason Azzopardi żgur mhux forsi huwa l-ewwel persuna illi qed jiffaċċja libell kriminali. Jiena attwalment personali wkoll għandi xi tliet libelli kriminali fil-konfront tiegħi miftuħin għaddejjin li kieku kelli jiddefendi Simon Busuttil kien xi ħadd kontra l-libell kriminali li ma kien jagħmel kien jiddefendi l-edituri tal-gazzetti tiegħu stess. In-Nazzjon, il-Mument, in-Net u l-Media l-orajn. Illi żgur mhux forsi faċċaw xi darba jew oħra bħalna libelli kriminali f'dan rigward. Żgur mhux forsi irid jagħmel kapital minnha minn di situazzjoni biex qed jgħid li fl-opinjoni tiegħu u żgur ħadd mhux għajemnu illi hemm xi
eġemonija jew l-istat qed jaħdem kontra partit fil-oppożizzjoni li mhux il-każ. Karwana ma kienx l-uniku wieħed li kummenta dwar dan. Ikkumentaw jew kidbu wkoll opinjonisti rispettati bħal Perit Michael Falzon, il-ħassib Martin Scicluna u l-avukat Anna Mallia. Il-koll innotaw kif kien hemm inkonsistenza u nuqqas ta' sinċerità fl-argumenti ta' Qatt Soffardi u Simon Buzutti. Il-fatti wkoll jikxfu lil dawn it-tnejn għaliex il-passi li Qatt Soffardi u Buzutti tant qed jagħmlu kruċjata kontra tagħhom intużaw minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista nfushom. Fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Buzutti. L-Oppożizzjoni tħobb titkellem dwar standards, jien naħseb saru esperti ħafna fid-double standards. Jien f'ħajti qatt ma għamilt libell kriminali u mhux ħanidħol f'din il-kontroversja bejn ċittadin privat u membru tal-Oppożizzjoni. Imma xi ħbieb tiegħi avukati għamlu riċerka min għamel libell kriminali u sabu illi fil-bidu ta' snin 2000 kien hemm żewġ persuni interessanti ħafna illi għamlu libell kriminali. Wieħed minnhom kien Beppe Fenek Adami illi għamel libell kriminali kontra ġurnalist, kontra Felice Agius. Fuq telefonata li nstemet fuq program ta' radio, ma dejjaqx hemm dakinhar illi jagħmel libell kriminali. It-tieni persuna għamlet libell kriminali fis-sena 2000 kontra il-President tal-Partit Laburista, kontra Manuel Kuxkieri, kontra l-President tal-Labour Party ta' dak iż-żmien. Din persuna li għamlet libell kriminali fis-sena 2000 kienet Simon Buzutti. Fil-fatt, Buzuttil ma kienx l-uniku wieħed, bħalu kien hemm ukoll Tonio Fenek. Bl-eks ministru juża l-istess artikli tal-liġi li juża Peter Paul Zammit biex iħarrek lil Everest Bartolo bil-pulizija f'kawża li għadha għaddejja. Anke Beppe Fenek Adami ħa passi simili. Iżda l-erba Simon Buzuttil injora dan kollu u organizza folla ta' nies imsaħna u irrabjati quddiem il-qorti. Dan biex ta' parsi jagħtu appoġġ lil Qatt Soffardi. U jekk nitilfu l-appell aħna sejrin quddiem il-qorti Ewropea. Quddiem il-qorti assistejna għal xeni li konna ilna ma naraw bħalhom. Xeni li ma ġabu ebda kundanna ta' Simon Buzutti li provokom meta għażel li ma jweġibx il-ġurnalisti bħal ħafna drabi oħra. Quddiem dan kollu sibna biss deputati nazzjonalisti repetu l-istess argumenti ta' Simon Buzutti u Jason Qatt Soffardi. Ma tħoss il-Partit Nazzjonalista wieħed. Bis-serjetà, inti bis-serjetà. Sekk xi intom ipokriti, Dr. Rosetti. Joseph Muscat. Tu diversi li belli. Dr. Sajt, il-Partit Nazzjonalista men diversi li belli kriminali, ma tħossux li intom ipokriti. Għanilek, għandek spalla. U kredibli, Mario, il-Partit. Ejja, ħafna iktar kredibli mill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista huwa teddida għad-demokrazija. Stemtu kollha minn tlibel kriminali. Assolutament il-każ tal-lum huwa totalment differenti. Illum dan il-pajjiż qed jaħdu. Tom kredibli ġibu n-nisa hawnhekk meta intom għamiltu. Sena lura. Fil-waqt li l-aġiro stili laħaq il-qoful tiegħu bl-attitudni tal-folla, li meta mitluba tiġġustifika kif kienet hemm meta min sejħilhom ħall-istess passi u iktar wieġbet hekk. Meta f'kemm għamel li belli Simon Buzutti li deputat. Kollha rebaħhom hi, kollha rebaħhom. Ej taf li ma kienu f'waqthom u kienu f'waqthom u kienu. Għaliex differenza hemm f'Jason Qatt Soffardi? Partit Nazzjonalista għamel diversi livelli kriminali fosthom Simon Buzutti, Tonio Fenek. Tom kredibli. Alissa, no comment. Pur kemm il-libel kamera, il-libel kriminali. Alla ġinti tagħmel hawnhekk. Ħaġbik il-partita.
diġa bekawnek u għamil diversi li belli kriminali, kam intom, kam taħseb li intom kriminali? Jaff, jitkellem sajmin pozittilu, mux purċin il-palgo. Assistuna għallajtuna fi 3 snin. Aħna minna 25 sene, minto fi 3 snin. Għost, Albi, aħna dugon għost. Aħna dugon għost, ekta. Għafkam il-bel kriminali, għamil partijt nazjonalista, maħtħus li jettu tħabi. Deutsche Zeitung, gesund deutsche Sprecher kein Maltesisch, tut mir leid. Gesund Deutsche Zeitung, kennst du? Michael, am lag mich stoß sie, ich mein Portal. Mal nicht responding. Carrotti! Da kommst du! Wer am Ball und dir! Hast du die Partie Nationalist, die Tabi? Wem, Bino! Għas il-partita t-testet t-tħabi? Shame on them! Shame! Min intom miskom t-tishom? Intom mux t-ġu t-tishom? Sta senjur, ma t-għas il-partita t-testet? Blar sen, ek aħjar ta' odu għatten, kiex it-kokta' jgħu. Uġo sajn mi budu t-tinna blu pedestal, fuq net, ta' su sej salva l-Malta. Barra! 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 Garrotti! Garrotti! Look who's talking, the Habig. Ma taħsib miskontest għal-wendel. U wente għat id-durmana nazjonalisti. Arroganti, intom, arroganti. U reġina profettaru. Ma nazjonalisti edha ma nis edukati. Ma nazjonalisti edha ma nis edukati. U tkun signoranta, hej, a kjo jibok, tkun signoranta. Tkun xbastaza. Wara l-episodji tal-erba saħansitra kummenta l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li nota kif huwa mħasseb serjament għal-kif qed jevolvu l-attivitajiet politiċi, partikolarment bil-mod kif il-ħidma tal-ġurnalisti qed tiżeffen fin-nofs. L-IGM jappella r-rispett lejn il-ħidma tal-ġurnalisti waqt il-qadi tadmirijiethom. Huwa inaċċettabbli li l-ġurnalisti jiġu mxekkla waqt li jaħdmu. Tant li l-IGM talbet li f'dawn il-każi l-ġurnalisti jingħataw protezzjoni kif dejjem ġimtenni. Fil-fatt, din ma kienx l-ewwel darba li l-ġurnalisti ta' One News kienu stmati b'mod mill-iktar ostili minn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Buzutti, ħad attendi l-qorti! Ħad attendi l-qorti nhar l-erba' fil-kasta Jason azzoppar! Kemm inkredibli t-attendi l-qorti! X'timbuttaw darba oħra! Terġaw suq, le, ma mitet xej. Ibbutta li David għadġu, ibbutta li partita t-fosto minti. Naf, narajn. Fosto mi security sta Simon u koll. Issa spiċċat, ma spiċċat xej. Dik miex għati tutni. Li t-imbutta u l-ġurnalisti. Uru rispett. Din hija l-atmosfera li qed jipprova jdaħħal Simon Busuttil wara 3 snin kap tal-Partit Nazzjonalista. Atmosfera tal-aħmar u l-blu fejn min ma jaqbilx miegħu ikun imżebla. Atmosfera li tieħu l-pajjiżna lura fis-snin. Attitudni differenti ħafna minn tal-Prim Ministru li anke fl-iktar momenti fejn ikun taħt attakk iwieġeb serenità. Għaliex jaf li ħidmietu u ħidmet il-Gvern qed tħalli differenza fil-ħajja tan-nies li qed igawdu mill-ammont kbir ta' inizjattivi li ħal Gvern fl-ewwel 3 snin tiegħu. L-attakki min-naħa tal-Oppożizzjoni ħajkomplu. Ħajkomplu għaliex jafu li aħna differenti, aħna dik is-saħħa, għandna dik is-saħħa morali, elettorali u ta' enerġija illi nbidlu dan il-pajjiż u iktar ma jarawna nbidlu l-pajjiż il-qawwiet konservattivi iktar ħajattakkawna. Jien ngħid għall-attakki rridu nirreaġixxu mhux b'attakki, għall-attakki rridu nirreaġixxu ħidma, pożittività u enerġija li niddeliverjaw dak kollu li għandna niddeliverjaw.
Minkejja din l-imġieba ħna ser inkomplu naħdmu biex nofru servizz lilkom it-telespettaturi u nirringrazzjawkom dejjem talli isseguna u xxerdu l-kelma. Tistgħu wkoll isseguna permezz tal-mezzi online għandna channel fuq YouTube kif ukoll paġna ta' One News fuq Facebook. Dalwaqt ukoll ser ikollna in-news portal tagħna. Nfakkarkom illi wara dan il-programm ser isegwu l-aħbarijiet. Grazzi tal-li anka l-lum kontu maħna l-kumflament tas-serata tajba.